Tnediet strateġija blisem ta' Coastal Cover sabiex tiġi protetta l-kosta tal-Gżejjer Maltin. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-qawra ġi spjegat kif dan il-proġett tnieda wara li saru studji dwar il-qawwa tal-baħar u kif dan jiekol l-art. Fil-fatt ġi spjegat li l-erożjoni kostali toħloq problemi ta' riskju għas-sigurtà pubblika minħabba l-fatt li jista' jkollok blat li jaqaf xi żoni kostali li l-aktar iżurhom in-nies. Il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo saħaq kif dan kollu se jimxi id fit mal-ħidma tal-Gvern favur l-ambjent u t-tibdil fil-klima. Permess ta' din l-istrateġija sabiex inħarsu il-kosta ta' pajjiżna li hija wkoll parti mill-prodott turistiku ta' Malta u għawdex kollu kemmi ser naraw li mpoġġu lill-ambjent priorità anke fl-aspett turistiku. Dan kollu ser jgħin biex inkomplu nilħqu il-bilanċ neċessarju bejn l-aspett ambjentali u anke dak ekonomiku illi t-turizmu huwa wieħed mill-pilastri ewlenin ta' pajjiżna u għalhekk li aħna parteċipi f'dan il-proġett sabiex b'koordinazzjoni bejn diversi ministeri inwettqu din l-istrateġija. Li tkun qiegħda effettivament ukoll tipproteġi l-kosta Maltija Mawqija. Is-segretarju parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinżoha Zoppardi saħaq kif dan il-proġett se jiżgura li l-kosta tagħna tkun salvagwardjata biex illum inkunu nistgħu ngawdu aħjar u b'mod aktar responsabbli u biex tiżdied il-probabilità għall-ġenerazzjonijiet futuri tagħna li jagħmlu l-istess. Il-kosta Maltija fija diversi sfidi b'mod partikolari li aħna stat li huwa gżira u allura għandek ċertu realtajiet kemm dawk naturali kif ukoll marbuta anke ma' bidla fil-klima li rridu nilqgħu għalihom. Dawn il-fondi se jagħtu l-opportunità li jsir studju u titfassal strateġija dwar li huma dawk l-inizjattivi li rridu nagħmlu biex fl-aħħar mill-aħħar nagħtu ħarsin sħiħ lil dan l-asset importanti ta' valur kbir għal pajjiżna. Min-naħa tiegħu is-segretarju permanenti fiħdan il-Ministeru għall-Infrastruttura u Proġetti Kapitali Joseph Caruana għal din it-tema hija ta' priorità nazzjonali u b'hekk ġew involuti l-aqwa esperti. To public safety.